Bil-bidliet imħabbra nhar il-ħamis il-petrol se jkun qed jorħos b'2 ċenteżmi. B'hekk litru petrol se jiswa €44. Il-prezz tad-diesel se jibqa' l-istess, €36 għal kull litru. B'hekk il-prezz tal-petrol se jkun l-orħos fl-aħħar sena. Dan il-prezz huwa orħos kemm minn Mejju tas-sena li għaddiet kif ukoll minn Mejju tal-2012. Il-prezz li bih se jibqa' jinbih id-diesel huwa l-orħos fl-aħħar sentejn u 3 xhur. Sa Diċembru jiġifieri għat minn xhur illi ġejjin, il-prezzijiet kemm tal-petrol kif ukoll tad-diesel mhux se jkunu qed jiċċaqalqu. Il-prezz tad-diesel baqa' stabbli għall-aħħar 15-il xahar. Dan jagħmel lil pajjiżna bħala l-uniku pajjiż fl-Ewropa li għandu prezzijiet stabbli sal-aħħar tas-sena. Intant wara li fl-aħħar xhur sar sforz kbir bilan li l-prezz jinżamm stabbli għal perjodi twal, issa ntlaħaq ftehim fuq prezz ġdid. Ċilindru ta' 12 kilo se jibda jinbih għal €17.10. Il-prezz se jkun €30 orħos minn dak tax-xahar ta' qabel u orħos mill-medja tas-sena ta' qabel. L-istabilità fil-prezz toffri serħan il-moħħ li ma kienx jeżisti tul is-snin li għaddew. Min qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 sal-2012, il-prezz tal-gass żdied minn €5.40 għal €20.60. Illum il-prezz huwa ferm irħas minn hekk.